Rapport dwar il-medja fl-Ewropa li imkien ma kien isemmi lil Malta. Saritlu emenda minn Roberta Metsola biex jiddaħħal isem pajjiżna f'daw l-ikraħ. Dan kien żvelat waqt dibattitu f'Xarabank bejn Roberta Metsola u Mirjam Dalli. Bl-Europarlamentari tal-Partit Laburista tiżvela din l-emenda bħala prova oħra ta' kif Metsola qiegħda kontinwament tipprova timmina lil Malta. Ir-rapport jismu Media Pluralism and Media Freedom in the European Union u fexiren ta' paġni ma kien jissemma ebda pajjiż, sakemm fost oħrajn tfaċċa isem Malta. Hemm rapport fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili dwar il-pluralizmu tal-medja fl-Unjoni Ewropea, rapport li ma jsemmi lill-ebda pajjiż, tiġi ppreżentata emenda waħda li semmi lil pajjiżna bittama li l-Parlament Ewropew jgħid li tgħidx inkwetat dwar il-media freedom fil-pajjiżna f'Malta min iressaq dik l-emenda Roberta Metsola. Fil-fatt, l-emenda li daħlet Metsola tajt li r-rapport għandu jkun imħasseb bil-livell ta' ħelsien tal-medja f'Malta u l-Europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista qalet li din imedda u r-rapport għandu jitkellem ukoll dwar dan is-sens. F'dikjarazzjoni ibsa Mirjam Dalli insistiet li din mhux l-ewwel darba li Roberta Metsola marret fl-Unjoni Ewropea tagħmel ħsara lil pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista għandu lil Roberta Metsola u lil David Casa li darba waħda wara l-oħra iħossuhom komdi imorru jugżaw lil Malta quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej u tidhru li tieħdu gost tagħmluha affarijiet oħra, il-proġett tal-enerġija. Kemm il-darba mort quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej biex twaqqaf il-proġett tal-enerġija. Ma kontx kuntenta bil-proċess kif sar, qed li qegħdin niksru d-direttiva Seveso, qed li huwa ta' riskju għan-nies, qed li se jkun hemm problemi kbar. Il-Kummissjoni Ewropea ma tatekx raġun. Intant, tul l-istess programm, il-Ministru Dalli ċaħdet gidba ta' Roberta Metsola fil-programm Xarabank. Metsola qalet li l-Ministru Dalli kienet għallaqat fi Brussell u MP li talbitu jingħaqad ma' Malta għax pajjiżu wkoll għandu l-problemi keċċi għal barra. Iżda l-Ministru Dalli batet SMS lil preżentatur Peppi Azzopardi u qalet li għamlet offerta simili wis anqas xi ħadd keċċi għal barra. Jiena irċevejt hawnhekk messaġġ mingħand Elena Dalli li semmejt qabel il-Ministru, għalt li qiegħda l-Bulgarija, imma batula video ta' dak li għadek kif għadt inti, Dr. Metsola, qalet jiena ma tilħadd biex ninaqdu ma' ħadd u ma keċċini ħadd mill-offiċċju tiegħi. Din hija gidba faħxija. Viżibilment mifxula wara din id-dikjarazzjoni, Metsola qalet issa nġibula.